Insellmilkom. Illum it-tlieta 16 ta' Mejju nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mis-Santwarju tal-Madonna tal-Mellieħa. Jikkonċelebraw it-tliet saċerdoti ġodda li ġew ordnati nhar is-Sibt li għadda: Dun Gillian Camilleri, Dun Clive Sejkel u Patri Ian Zammit. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi magħkom. Hija tradizzjoni li wara l-ordinazzjoni tas-saċerdoti ġodda tagħna niġu hawnhekk fis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna tal-Mellieħa u nitolbu ħafna għas-saċerdoti tagħna u llum bit-talba sabiħa li ikkompona San Ġwan Pawlu T-tieni nafdaw lis-saċerdoti tagħna lil Father Gillian, lil Father Clive u l-Father Ian Dominikan fidejn il-Madonna. Nitlobkom ħafna titolbu għalihom u għas-saċerdoti kollha tagħna. U f'dan il-moment ta' ringrazzjament niftakru fit-talba għażiża li hemmna San George Preka. Grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. Nistqall Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla jifraħ dejjem il-poplu tiegħek biż-żogħżija mġedda ta' ruħu biex kif int sebbaħtna u ferraħtna mill-ġdid bil-grazzja tal-adozzjoni. Hekk ukoll b'qalbna qawwija fit-tama nistennew il-jum tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-folla tal-Filippin qamet kontra Pawlu u Sila. Il-maġistrati ċartulhom ħwejjiġhom
u ordnaw li jsawtuhom bil-bsatem. Wara li tawhom xeba sewwa, tefawhom il-ħabs u taw ordni lill-assis biex iħarishom tajjeb. Kif irċieva ordni bħal din, l-assis tefaħħom il-ħabs, il-ġewwanet, u għaflilhom saqajhom f'ċib tal-injam. Għal-ħabta ta' nofs il-lejl, Pawlu u Sila bdew jitolbu jfaħru l-Alla bl-innijiet u l-ħabsin jisimgħuhom. B'daqqa waħda sar terremot kbir li s-sisin tal-ħabs teżżu, minnu fih il-bibien kollha nfetħu beraħ u nħalli rbit ta' kulħadd. Kif il-assis tembaħ u ra l-bibien tal-ħabs miftuħa beraħ, silet is-sejf u kien se jneħħi ħajtu bideħ għax ħajjel il-ħabsin kienu ħarbu. Imma Pawlu għajab leħenoli u qallu tagħmel ebda ħsara lilek innifsek għax aħna l-kol hawn. L-assis talab id-dawl, daħal jiġri u mrieb bil-biża' inxteħed f'riġlejn Pawlu u Sila. Imbagħad ħariġhom barra u qalilhom, Sinjuri, x'għandi nagħmel biex insalva? Huma weġbuh, emmen fil-mulej Ġesu u salva int u l-familja tiegħek. U ħabrulu l-kelma tal-mulej, lilu u lil daw kollha li kienu f'daru. Dak il-ħin stess bil-lejl, l-assis ħadhom miegħu, ħasslilhom il-ġrieħi u bla telf ta' żmien tagħmmetu u niesu kollha. Imbagħad tallaħħom id-dar tiegħu, għamlilhom mejda u feraħ man-nies kollha ta' daru talli kien emmen falla. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Mulej, il-leminija tiegħek is-salvani, mulej, il-leminija tiegħek is-salvani. Irrodlok ħajr mulej b'qalbi kollha, għaliex int smajt kliem fommi. Quddiem l-Allat irrid nannilek, b'wiċċi fl-art ninxteħed quddiem is-santwarju tiegħek, flimkien mulej, il-leminija tiegħek is-salvani. Irrodlok ħajr għat-tieba u l-fedeltà tiegħek, għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattarli l-qawwa f'ruħi, flimkien mulej il-leminija tiegħek is-salvani. Il-leminija tiegħek is-salvani, il-mulej iżomm kelmtu miegħi. It-tieba tiegħek mulej tibqa' l dejjem, la titlaqx emi lidejk, flimkien il-leminija tiegħek is-salvani. Nibatilkom l-Ispiritu tal-verità jgħid il-mulej u jwassalkom għall-verità kollha. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Issa sejjer għand dak li bagħatni u ħadd minnkom ma jistaqsini fejn sejjer. Imma għax għedtilkom dan, qalbkom imtliet bin-niket. Madankollu ngħidilkom is-sewwa, jaqblilkom li jiena mmur. Għaliex jekk ma mmurx, id-difensur ma jiġix għandkom, imma jekk immur nibatulkom. U meta huwa jiġi, juri lid-dinja li għandha żball dwar id-dnub, il-ġustizzja u l-ġudizzju. Id-dnub filli huma ma jemnux fija, il-ġustizzja filli jien sejjer għand il-missier u intom m'intomx se tarawni iżjed. Il-ġudizzju filli l-prinċep ta' din id-dinja huwa ġa ikkundannat. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristus.
ħafna drabi staqsejt li l-nifsi ma dawn it-tlet kelmiet ta' Ġesu dwar l-iżbal tad-dinja. Xi jfissru eżattament? Għax il-mulej jgħid li meta jiġi l-Ispiritu Santu, meta jingħata, l-Ispiritu Santu jipperswadina dwar l-ideat żbaljati li għandha d-dinja dwar tliet affarijiet. U rrid nammetti l-ħafna drabi ninduna li anke jien naqaf dal-iżbal għax qiegħed fid-dinja u kultant nittieħed mill-ispirtu tad-dinja. L-Ispiritu Santu juri lid-dinja li għandha żball dwar id-dnub, il-ġustizzja u l-ġudizzju. U l-mistoqsija hija ma eżattament fejn u kif. U rridu nammettu wkoll li trid naqra ħsieb biex tifhem eżattament ir-risposta tajba x'inhi u għaliex Ġesu jgħid li l-Ispiritu Santu x'jgħallimna fejn hu l-iżball, ovvjament se jgħidilna fejn hu l-iżball għax se jurina l-verità. Għal Ġesu l-ikbar dnub huwa li ma taċċettax bħala s-Salvatur tiegħek. Aħna ħafna drabi meta naħsbu fid-dnub nieqfu fil-ftieta li ġejjin mid-djufija tagħna, mhux qed ngħid mhumiex dnubiet, jew nkella fl-affarijiet li jfixkluna matul il-ġurnata. U ninsew li s-Salm jgħid il-bniedem ġust jaqa' 7 darbiet kuljum, aħseb wara aħna li maħniex ġusti. Imma hemm id-dnub fondamentali li lejh ħares Ġesu u li jikkorrispondi għal mistoqsija li ħobb jagħmel il-Papa Franġisku. Imminti lill-Alla għandek bżonnu jew qed tgħix isek Alla ma jeżistix, jew jekk jeżisti inti qod hemm ħija u jiena inkompli bl-affarijiet tiegħi m'għandix bżonnu. Għaliex li temmen f'Ġesu huwa fuq kollox li temmen ukoll f'minbagħtu, ħaġa li jgħidha stess li tilqa' lil Ġesu tilqa' lil Missier li bagħtu, li kontinwament tirrealizza kemm għandna bżonnu. Mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. U allura it-talba sabiħa li għallimna San George Preka, eżis saċerdoti ġodda tinsewix din irrepetu hekk joġobkom lin-nies, Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Illum hawn il-moda tat-tatu mhux qed ngħidlek nagħmlu tatu Sinjur Alla jien għandi bżonn, imma l-menu kieku waħluha fuq il-qurrija ta' rasna din it-talba, Sinjur Alla jiena għandi bżonnok. It-tieni żball hija dwar il-ġustizzja, tgħid il-ġustizzja u xi tfisser ir-risposta li għati Ġesu. Li jiena sejjer għand il-Missier u intom se tarawni iżjed. Imma xi tfisser din? Din il-ħaġa li aħna niċċelebraw il-ħadd li ġej bl-absi bitluħ is-sema tal-mulej il-glorifikazzjoni tiegħu x'għandha x'taqsam mal-ġustizzja. Għaliex fil-ġustizzja kif jifhimha Ġesu isseħħ il-fedeltà kollha ta' Alla. Il-ġustizzja mhix xi ħaġa li għandi jien. Il-ġustizzja hija il-fedeltà ta' Alla bil-mod kif iħobbna. U allura f'dan il-misteru kbir li l-mulej imur għand il-Missier, aħna ma nibqgħux naraw iżjed għax itemm il-missjoni tiegħu fuq l-art. Hemm ukoll imma risposta ta' Alla li hija risposta ta' mħabba u ta' fedeltà li l-ibnu ma ħelliswix mill-mewt imma glorifikah. U l-mulej għax dan li se niċċelebraw il-ħadd li ġej meta niċċelebraw itluħ is-sema tal-mulej ma telaqx minn magħna, aħna veru ma narawx iżjed. Imma tluħ is-sema tal-mulej huwa l-mod kif aħna niċċelebraw li huwa Alla magħna. Jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Din hija l-kelma ta' Ġesu. U din hija l-ġustizzja tiegħu, il-fedeltà tiegħu. Il-preżenza ta' Ġesu mhix preżenza
bħalma għamel dawk 33 sena fostna, hija fl-Ispirtu Santu. U l-Ispirtu Santu jipperswadina fuq din il-ġustizzja ta' Alla. Li Alla huwa magħna dejjem, Alla huwa Jexua, Salvatur, huwa Emmanuel, Alla magħna. It-tielet fuq il-ġudizzju, aħna imwerrin li se jkollna ġudizzju ħażin. Nitolbu l-Alla jaħqih li sielna. Hemm talba skandaluża ta' Don George. Sinjur Alla, aħfirli qabel tiġġudikani. Talba sabiħa dik, għax jekk firtlek, issa ma nistax nikkundanjak la ħfirtlek daqshekk, checkmate. Aħfirli qabel l-ewwel aħfirli mbagħad tiġġudikani nagħmlu l-kontijiet wara. Issa ħfirtlek kollox ħabib, m'għandek xejn tħallas. Aħfirli qabel tiġġudikani. Ovvjament jiddependi minni li ngħidilu dik it-talba. Imma il-ġudizzju prinċipali dik li aħna mwerrin li x-xitan għandu xi qawwa, ix-xitan l-aħwa għandu qawwa kemm nagħtuh aħna, kemm irridu aħna. Il-prinċip ta' din-dinja huwa ġa kundannat. Mhux qed ngħidu ma jeżistix, jew ma toqgħodx attent minnu għax il-Mulej stess għallimna nitolbu. Iddaħħalniex fit-tiġrib u eħlisna mid-deni, mill-ħażen u mill-ħażin. Eħlisna. U l-Knisja anke bil-qawwa tal-qrar teħlisna mill-qawwa tal-ħażen fuqna. Imma dan huwa l-ġudizzju sabiħ. Il-ġudizzju tal-ħnina ta' Alla fuqi u l-kundanna ta' dak li fis-supervja qal jien lill-Alla ma naqdiex. Lill-Alla ma naqdiex. U fil-fatt huwa l-konklużjoni tal-konfront fil-bidu tal-Vanġelu ta' San Mark. Ix-xitan permezz ta' bniedem xajtan lil Ġesu jgħidlu jiena naf min int. Int li bqaddis ta' Alla. Ġejt biex teqridna? Ir-risposta hija iva. Ir-risposta hija iva. Dak huwa l-ġudizzju tal-qawwa ta' Alla li aħna qegħdin niċċelebraw. Eżis saċerdoti ġodda. Jiena nafdakom f'dan il-misteru kbir ta' verità u ħelsien li jarrafna bih l-Ispirtu Qaddis tal-Mulej. U jekk taqgħadhom kollha kemm huma, tista' tasarhom f'kelma waħda, il-ħniena. Bħalma jgħid il-Papa Franġisku, il-ħniena huwa l-isem ta' Alla. Kunu ministri tal-isem ta' Alla. Billi twasslu l-ħniena. Tipperswadu li d-dinja midnub. Tisperswaduha dwar il-fedeltà u l-ġustizzja ta' Alla. U mix-xitan tibżgħux għax intom għaddejja li teħilsu l-poplu mill-ħakma tiegħu. Imma għodu attenti mill-inganni, kunu umli u intom li issa qegħdin tqarru, tinsewx tqerru. Intom li qegħdin tqarru, tinsewx tqerru. Illum nixtieq li it-talb tagħna jinġabar f'talba lil Madonna biex tipproteġi lil dawn is-saċerdoti ġodda tagħna. U ngħidula 3 Ave Marijiet lil Madonna taħt it-titlu sabiħ tal-Madonna tal-Ar. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla,
itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għajt jaqanqluna dejjem ħalli nrodulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għajt tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib. Temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. Waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna. Sara lina l-qassis, l-altar u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-feħ tal-għajt imxeret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bilena. U l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għolji tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għolji tas-smew. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ laqgħu minn tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha.
Bwetta fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha, mod speċjali dawn is-saċerdoti ġodda tagħna. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Appostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebor li nagħtihak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mister, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier. U bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħasen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifejha.
Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li bih iċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għallina ta' dejjem bi Kristu Sidna. Saħna s-saċerdoti arkubtejna quddiem ix-xbija għażiża tal-Madonna tal-Mellieħa se nitolbu t-talba li biha nafdaw ruħna fidejn Sittna Marija Ġesu. O Marija, Ġesu Kristu u is-saċerdoti, il-qadan it-titlu li qegħdin natuk biex niċċelebraw il-maternità tiegħek u nikkontemplaw miegħek is-saċerdozju ta' ibnek u ta' wliedek, Qaddisa Alla. Kristu, lill-Messija saċerdot tajtu l-ġisem ta' bniedem bil-qawwa tal-Ispiritu Santu għas-salvazzjoni tal-foqra u ta' dawk qalbhom sobina. Ħares f'qalbek u fil-Knisja lis-saċerdoti il-feddej. Il-fidi, int wassalt fit-tempju lil bini l-bniedem u hekk seħħu l-wedit magħmulin lil missirietna. Aħti lil missier għall-glorja tiegħu is-saċerdoti ta' ibnek u arka tal-patt il-ġdid. Il-Knisja fost id-disċipli fiċ-ċenaklu tlabt l-Ispirtu għal popli ġdid u r-rajja tiegħu. Aqla għall-ordni tal-Presbiteri il-milja tad-doni u sultana tal-Apostli. Ġesu Kristu, kont miegħu fil-bidu ta' ħajtu u tal-missjoni tiegħu. Fittixt li mallem fost il-folla, waqaft miegħu merfuħ il-fuq mill-art u għajtem is-sagrifiċċju waħdini u għal-dejjem u kellek ħdejk lil Ġwanni ibnek. Ilqa mill-bidu li msejħin, ħarishom huma u jikbru, kun ma' wliedek tul il-ħajja u l-ministeru tagħhom, is-saċerdoti. Amen. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mis-Santwarju tal-Madonna tal-Mellieħa fejn flimkien mal-Arċisqof ikkonċelebraw it-tlet saċerdoti ġodda, Dungilin, Dun Clive u Patri Ian. Mulej, il-ħsat huwa kbir iżda l-ħaddiema huma ftit. Nitolbu biex tkompli ssejjaħ aktar żgħażagħ għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi u biex bi kliemna u bemilna inkunu xhieda awtentika tal-imħabba nisranija li tant żgħażagħ huma qaċċana għaliha. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flaġellat. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie inkoronat koruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek
Ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewijiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija
meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġi mobbi bis-salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Slima għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slima għalik. Lilek inajtu għalli xanna turufnati u li teva. Lilek nitnidu, aħna nikponolfu f'dan għal-wit ta' dmu. Għamela avukata tagħna, daw għallejna daw klajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina oredana turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa Verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, e kulli trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistriħu fis-sliem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Missier eternalla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu qaddis Alla, Trinità qaddis Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' ġbejbiet, ta' Kristu, il-Knisja, tal-ħnina, tal-grazzja ta' Alla, muxebba, mit-tama, li żjed safja, li żjed nadifa, bla teba, li tistħoq l-imħabba, tal-aġeb, tal-parir it-tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollok aqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħ tagħna,
amara tal-Ispiritu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tjiba, warda mistika, tori ta' David, tori ta' lavorju, dar ta' deb, arka ta' rab tal-ġdida, bib ta' sema, kewkba ta' filodu, saħħa tal-morda, ken tal-midimbin, faraċ tal-migranti, faraċ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnista minar l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Itlob għalina qaddisom Malla nitolbu. Għati l-inna għaddija tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lina ta' dejjem bi Kristu Sidna. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun inti għal-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Ġuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp ta' qalb safja, San Sebastian Martri, San Turrokku, San Pawl missierna, San Publiu, San George Preka, Beatu Nazio Falzoni, Beata Deodata Pisani, intom qaddisin protetturi tagħna. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda. Dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Int li tarxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem,
imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomo, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-Anġlu l-Qaddissin kollha tiegħu. Om Verġni tal-Verb inkarnat, Om Alla meqjum għal sekli sħaħ dan il-post qaddis, ġenerazzjoniet ta' Maltin resqu lejk u tal-buk, hawn sabu s-serħan, il-faraġ u l-ħarsin. Verġni Om, kun għalina Om mit-tenerezza li tilqa lil kulħadd bħala wlied il-missier u twassalhom għat-tannieqa tal-ħnina mill-aktar ħelwa. Verġni Om, kun għalina l-Om mill-viċinanza li tersaq biex tiltaqa' ma' kull persuna li qed tbati u totor u twassal għal fejqan tal-ġisem u tar-ruħ. Verġni Om, kun għalina Om mill-ħnina li tiftħilna l-qalb ħelwa u umli ta' ibnek Ġesu u tallimna l-vera maħabba tagħmel minna wlied l-aktar għoli. Om Verġi tal-Melliħa, itlob għalina. Amen.